Il-kunċert annwali tal-Bank APS nieda uffiċjalment l-Mdina Cathedral Contemporary Art Biennale 2015. L-Orkestra Filarmonika Maltija interpretat il-kompożizzjoni Stabat Mater taż-żagħżugħ Euchar Gravina, ir-rebbieħ tal-premju speċjali Moti mill-ġurija tal-Kompetizzjoni Nazzjonali tal-Mużika organizzata mill-Bank APS. Il-ġurija kienet impressjonata bix-xogħol ta' Gravina u kienet sorpriża meta ġie magħruf li Euchar Gravina kellu biss 17-il sena meta daħħal ix-xogħol tiegħu għall-kompetizzjoni. Il-premju Moti mill-APS Bank li Euchar Gravina, li llum għandu 20 sena, kien dak li x-xogħol tiegħu jiġi interpretat mill-Orkestra Filarmonika Nazzjonali waqt kunċert fil-Katedral tal-Mdina li permezz tiegħu ingħata bidu għall-Biennale. L-Stabat Mater ta' Gravina se tiġi wkoll rekordjata fl-Studios ta' Studio 7 mill-istess orkestra f'sidi album maħruġ mir-record label internazzjonali Gega New. Fil-waqt li feraħ lil Euchar Gravina, il-chairman tal-Bank APS, Emmanuel Delija, għall is-sodisfazzjon tal-bank huwa dak li qed ikun ta' sosten għall-artisti lokali. Din hija t-tielet biex ngħidu hekk riżultat ta' xogħol ta' tieni kompetizzjoni li għamel il-bank konna għamilna waħda 5 snin ilu. Il-bank kien ilu jipparteċipa f'dan l-attivitajiet għal 15-il sena sħaħ, kemm bil-kunċert u kemm bil-produzzjoni ta' CD. Naturalment, parti mill-kondizzjonijiet li tajna li l-min jikkompeti u jintażel il-ġurija internazzjonali kienet waħda jieħu somma ta' flus imma dik hija l-inqas għalihom tajjeb għandu assessment ta' xogħol tiegħu minn ġudikaturi internazzjonali, allura qegħdin jgħinuh fir-rapporti li taħ biex jimpruvja il-prodott. U dak li jintażlu bir-rakkomandazzjoni tal-ġurija nisibulhom il-xogħol tagħhom. Għandek allura il-kunċert, u dan huwa t-tielet wieħed minn dik is-sensiela, u iktar u iktar għandek ir-recording. Allura tibqa' x-xogħol għall-ewwel darba għandek kompożitur għandu x-xogħol tiegħu fuq CD. Insertaw li r-rebbieħa li labħu fil-kompetizzjoni jkunu kważi kollha żgħar. L-ikbar li kien hemm kienu mit-30s. Però fil kasta Euchar kien għadu żgħir ta' 18-il sena ġellu għadu żgħir illum. Da wieħed huwa xi tippendi li jkun eċċitat, żagħżu, għadu qed jibda biex xogħol kbira, xogħol ta' kważi sija, biex kompożizzjoni żgħira, ingħata l-opportunità u ħad ibqalu għax apparti l-kunċert għandu wkoll is-CDs. U l-bank jittama li jkompli minn żmien għal żmien għax nisponsorjaw attivitajiet oħra wkoll fil-kamp mużikali. Imma dan huwa xogħol oriġinali ta' kompożituri Maltin. Fejn tqajjem il-passat u tagħti ċans tal-lum biex anke huma juru t-talent li għandu. Euchar Gravina, rebbieħ tal-premju, iddeskriva hekk din l-esperjenza. Huwa proġett kemm xi twil li jibdew jispiċċa bil-mużika. Kienet esperjenza naturalment sabiħa ħafna li jiena tgħid din l-opportunità li xogħol tiegħi jiġi eżekwit. Bażikament l-ewwel kien hemm il-kitba ta' kompożizzjoni, se ġiet naf li l-xogħol tiegħi jintażel, iltqajna mal-ġudikaturi u għaddewna l-kummenti tagħhom, imbagħad kien hemm periodu twil ta' reviżjoni sabiex inkunu ċerti li x-xogħol ikun lest għall-eżekuzzjoni, għall-recording u għal dak kollu li jista' jinqala. U mbagħad ġejna għal din il-ġimgħa importanti li fiha għaddejna tlettim ta' recording mal-Orkestra Nazzjonali mal-Kor mas-solista u llum l-eżekuzzjoni ta' xogħol finali għall-ewwel darba fil-pubbliku. Eċitament kbir, l-ewwel darba li xogħol daqshekk kbir tiegħi se jkun eżekwit f'post prominenti bl-aħjar mużiċisti ta' pajjiżna u huwa onura lija li ħankun nista' naqsam dan ix-xogħol tiegħi mal-pubbliku llejla. L-Orkestra Filarmonika Nazzjonali kienet taħt it-tmexxija ta' Christopher Muscat li ddeskriva b'dan il-mod ix-xogħol ta' dan iż-żagħżugħ. Naturalment pjaċir kbir u onura lija li nidderiġi xogħol ta' kompożitur żagħżugħ Malti, partikolarment li huwa l-ewwel eżekuzzjoni tiegħu. Hija biċċa xogħol diffiċli ħafna li tirrikjedi ħafna impenn u al kontrarju ta' xogħlijiet oħra li jkunu diġà ndaqgħu qabel, din litteralment qed inweldu din il-kompożizzjoni minn moħħ il-kompożitur għal widnejn in-nies. Il-kunċert sar taħt il-patronċinju tal-eċċellenza tiegħu Monsinjur Mario Grech, isqof ta' Għawdex.